B'numru ta' computers, kodba, lob u fi spazju modern u kulurit ġiet inaugurata kamra ġdida l-adolescenti f'Rainbow Ward fl-Isptar tal-Onkoloġija Serentni Mamo. Bis-storja ta' 18-il sena, din is-sala minn dejjem offrit kura lil tfal u żgħażagħ sa 16-il sena morda bil-kanċer. Issa bil-ftuħ ta' din il-kamra l-età telet għal 21 sena u l-adolescenti li jmirdu bil-kanċer għandhom kamra fejn jistgħu jistudjaw u jirilassaw f'ambjent b'atmosfera pożittiva. Angel Kuxkiri minn Putino Cares spjegat li bejn 60 u 90 pazjent isifru għal-kura l-Ingilterra kull xahar u hekk kif qed iżdied id-domanda inħass il-bżonn li l-ispazju f'din is-sala jikber ukoll. Qabel konna nikkuraw pazjenti sa 16 sena, issa qed nikkuraw pazjenti sa 21 sena, adolescenti u żgħażagħ żgħar. Din il-kamra qiegħda attrezzata apposta biex dawn ikompli fl-istudju tagħhom għax ħafna minnhom ikunu qegħdin junior college u anke jkunu qed jantendu l-università ġieli kellna pazjenti li qed jagħmlu l-eżamijiet tagħhom anke low levels u A levels hawnhekk u anke għandhom atmosfera pożittiva biex dawn ikunu jistgħu jirrilassaw u jinsew daqsxejn mit-tensjoni tal-kura. Martina Fenek, żagħżugħa ta' 23 sena, magħrufa d-determinazzjoni tagħha fil-battalja kontra l-kanċer, qalet li l-kanċer tagħha feċ xarejn qabel low levels. Qalet li l-istudji tagħha kellha titfaħħom fuq l-iskaffa għax kellha bżonn titla' l-kura l-Ingilterra u spjegat kif dak iż-żmien sabet refuġju f'sala simili għal dik li fetħet f'Malta llum. Malta dak iż-żmien ma kenniex din il-faċilità ta' kamra fejn inti tista' tiffoka tistudja ftit u taqta' mill-ambjent tal-kamra li inti tkun fejn missodda biex niftehmu. U dejjem jiġifieri din ilha 8 snin dejjem f'moħħna Reni Angelo Puttino biex ikollna din il-kamra. Martina qalet li għalkemm tidher żgħira mid-daqs, il-kamra hija ħafna kbar fil-ħsieb għaliex iż-żgħażagħ jibdlu l-ambjent minn fejn jingħataw il-kura u jħarsu l-quddiem biex ikomplu bħajjithom. Iż-żgħażagħ pazjenti jistgħu jkomplu bl-istudji tagħhom u ovvjament ma jħallux il-marda tiddefinixxi ħajjithom u jieqfu bl-istudji tagħhom bħalma kelli nieqaf jien, iżda jibqgħu għaddejjin bl-istudji tagħhom u jkomplu jaslu fejn dejjem għal dak li kienu dejjem ħadmu għalih. Intant, f'diskors tal-okkażjoni li Prim Ministru Robert Abela irrikonoxxa ċirkostanzi diffiċli u realtajiet xejn sbieħ li ġib magħhom mart bħall-kanċer. Qal li l-Gvern dejjem wera u sansitra żied is-sostenn finanzjarju għal pazjenti morda bil-kanċer u hekk se jkompli jagħmel fis-snin li ġejjin. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn spjega li f'Lulju li għadda bdiet sistema fejn pazjenti bil-kanċer ta' bejn is-16 u l-21 sena jażlu huma jekk jieħdux il-kura f'Rainbow Ward jew fis-sala tal-kbar. Irrimarka li din is-sena il-baġġett tal-Gvern għall-mediċini tal-kanċer kien ta' 18 miljun euro u l-pjanu biex tal-aħħar tas-sena d-dieħla il-mediċini kollha tal-kanċer ikunu fuq il-formularju tal-Gvern. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.